Waqt intervent fuq wan il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ukoll żewġ investimenti oħra. L-ewwel investimenti mħabbar bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsilli Lokali se jara l-ħidma tiegħu tibda fil-jiem li ġejjin. Hekk kif se jkun qed jibda jitwettaq fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid u se jieħu medda ta' sentejn. Dan l-investiment ta' kważi 13 miljun euro żieda fuq l-investiment preċedenti ta' 10 miljun euro. Dr. Abela qal kif dan kollu jorbot ma' kwalità ta' ħajja aqwa. Hekk kif se jkopri lill-Kunsilli lokali kollha biex jindirizzaw aħjar il-prijoritajiet u l-ħtiġijiet tar-residenti. Fil-fatt spjega kif permezz ta' investiment simili li kien sar preċedentament kienu twettqu 123 proġett. Investiment li se jkun qed ikopri il-kunsilli lokali kollha ta' Malta li se jagħtihom aktar riżorsi biex ikunu jistgħu jindirizzaw il-ħtiġijiet konkreti tar-residenti tal-komunitajiet tagħhom u jkunu kollha allura dak investiment li l-Kunsill in kwistjoni jagħmlu skont il-ħtiġijiet partikolari, skont il-prioritajiet partikolari ta' dik il-lokalità. Intant Dr. Abela ħabbar ukoll proġett li jsegwi xhur twal ta' pjanar u jaqgħad dak li hemm fih il-Moviment Laburista, is-Secure Facility għall-adolescenti ta' taħt 18-il sena għal dawk li jkunu għaddejjin minn sfidi u tbatijiet. Għal kif diġà ġie identifikat sit fil-Gargur sabiex dawn jerġgħu jingħataw iċ-ċans li jintegraw fis-soċjetà. Dr. Abela spjega kif din se tkun qed tilqa' żgħażagħ u tagħtihom għajnuna holistika minn esperti biex jibnu ħajjithom mill-ġdid. Intant il-Prim Ministru semma wkoll investiment fl-estensjoni tal-emerġenza u l-bini ta' sptar għall kura tas-saħħa mentali akuta ġdid fl-Isptar Mater Dei stess. Realtajiet ta' tfal, adolescenti taħt 18-il sena dom tfal ukoll, illi għaddejjin minn momenti li jafu jkunu ta' kalvarju għal-jom. Momenti ta' sfidi kbar illi jeħtieġ li nagħtuhom kien, mhux li nikkundannawhom kler, mhux li ngħidu wara kemm naqsu, imma li nifhmu r-realtajiet li jkunu għexu.